Il-budget tas-sena d-dieħla kellu reazzjoni tajba minn bosta, inkluż minn bosta artikolisti fil-ġurnali ta' tlieta. The Malta Independent fil-faċċata tinnota li ma żdiedux taxxi filwaqt li tagħmel lista ta' miżuri ewlenin tal-budget. Dan biex fil-paġni ta' ġewwa tispjega s-surplus kif ukoll tiddedika paġni sħaħ dwar il-miżuri li se jolqtu lin-nies bħal fis-soċjal, is-settur tal-proprjetà, it-trasport, l-ambjent, l-edukazzjoni, iż-żieda fil-lif moti, l-infrastruttura, is-saħħa u iżjed. Imbagħad fl-editorjal issostni li dan huwa budget li ħares il-quddiem u il-fuq. Budget li qed jibni fuq ekonomija li sejra tajjeb li għaddiet minn deficit għal surplus. Issostni li għalkemm l-affarijiet forsi ma jimxux eżatt kif infassal, meta wieħed iħares lejn is-suċċessi tal-aħħar budgets jista' ikun ċert li anke dan se jkompli jgħin fit-tkabbir ekonomiku. Il-Malta Today ukoll tinnota l-għadd kbir ta' miżuri li se jolqtu n-nies u permezz ta' grafika tinnota in-nefqiet tal-Gvern tul is-snin u kif l-aħħar surplus imur lura għal 36 sena ilu taħt il-Ministru Lino Spiteri. Biex fil-paġna ta' wara tingħata spjegazzjoni tan-nefqa u d-dħul tal-Gvern. F'dak li Times of Malta sejħed budget għal-futur, f'supplement dwar il-budget ukoll niżlet l-għadd ta' miżuri dwar karozzi li niġsu inqas, regoli għall-kirjiet, iktar housing soċjali, iżjed lif u inċentivi favur ix-xogħol, tiġdid fis-servizz tal-IVF, roħs fil-ħlas tal-eżamijiet u wkoll tispjega kif pajjiżna se jirreġistra surplus. U tħares ukoll lejn liema xewqat tal-imsieħba soċjali se jitwettqu jew le. Fl-editorjal imbagħad tinnota kif il-Gvern kompla fuq is-snin ta' qabel u minkejja tkabbir ekonomiku qawwi ma berbaqx il-flus. Tinnota wkoll kif fil-ġejjieni jeħtieġ jittieħdu deċiżjonijiet importanti u tispiċċa botta għal kap nazzjonalista. Delija li tittama li jkollu l-kapaċità li bil-kritika tiegħu jiżgura li l-boom ekonomiku iħalli lil Malta post aħjar għal kulħadd, għalkemm tgħid li anke hu għandu deċiżjonijiet qiebsa u urġenti x'jieħu. Il-Gazzetta l-Orizzont tinnota kif il-flus fil-but qed jisbqu il-pis tat-taxxi u tinnota kif il-budget huwa xhieda ċara ta' andament ekonomiku pożittiv b'lista ta' miżuri li jispjegaw kif is-surplus se jkun il-poplu li jgawdih. In-Nazzjon ittenni id-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija li dan il-Gvern m'għandux pjan. Bin-negattività tas-soltu tagħmel lista ta' affarijiet li skonti ma ġewx indirizzati, fosthom l-infrastruttura tal-pajjiż.